u l-ħadd ittajjeb minn Triq Pawla fej? Ħaltarxin. Eżatt. U llum qegħdin f'dan ir-raħal sabiħ illi forsi ħafna drabi ngħaddu minnu bil-karozza minn hemm malaw ta' kif u ma nirrealizzawx kemm hu sabiħ. U llum ħajkun qed jirina dan persuna importanti hekk li jifhem fuq il-post. Marru? Il-biċċa l-em jew l-em? Bit-traffic, għaw il-karozzi. Ma mbagħad għandhom posti kwieti, ħaltarxin. Għawnu. Battarrajtu kol biex kun. Iżommu naqra. Iżommu naqra traskurat il-post, Is-survella? Jistama l-bib? Jekk hija xtaqqa mill-ġnaħat. Inti mhux iżommu traskurat għadek. Le, għadni kemm xtrajtu hawnhekk. Mela ħana nagħmel kif tix inti. Sewwa. Mela inti involut fil-festa. Iva. Inti involut fil-banda. Ukoll? U inti wieħed minn dawk illi xi 15-il sena ilu kontu l-perċimes illi ġibtu l-Knisja Arċipretali. Iva, jiena twelidtaw għamit rasijaw, trabbejtaw, gbirtaw, 15-il sena ilu konna grupp ta' subin għadan dak iż-żmien. Jiena forsi l-perċimes tagħhom li ġbarna petizzjoni biex ħaltarxin minn parroċċa sira Ċipretali. Kienet jibsa? In-nies ikkonkorrew ħafna, petizzjoni kienet tajba ħafna. U mbagħad din ix-xewqa saret realtà fil-madwar 5 snin ilu meta mbagħad fl-anniversarju parrokjali saret it-talba u ġiet aċċettata. Sorry l-ignoranza ta' wieħed li ma tantx jifhem, ma x'inhi d-differenza bej parroċċa Arċipretali jew kif tgħid dulli u oħra normali. Differenza hija li parroċċa jkollha kappillan, Knisja Arċipretali kollha ċipriet. Hija kwistjoni aktar ta' dinjità ta' ġieħ għal dik il-knisja partikolari, dik il-parroċċa partikolari. Isek tipo teqleb mir-raħal għal-belt, tipo. Ma fuq level ta' parroċċa, fuq level ta' knisja, mhux livell lokali. Super potenza. Ħanduru dawra? Tlaqna. Wasanna issa qudiem it-tempju illi tiġi xtejt li fortunati nara, intom ta' ħaltarxin. Kollox eżatt jiġikom. Kif għandkom dal-żbuħija ta' tempju f'nofs ir-ras, spjega lili. Fil-fatt Sander huma tempji, daw kumpless ta' tempji huwa kumpless ta' 3 tempji biex kompli forsi tħossha wkoll, huwa kumpless ta' 3 templi megalitiċi li jmorru lura għal madwar 5000 sena qabel Kristu. Huwa l-ikbar u l-eqdem kumpless ta' tempji megalitiċi fid-dinja kollha. Eqdem minnhom iżda mhuwiex kbir daqs dawn it-tempji huwa t-tempji tal-ġgantija fix-xahar Għawdex. Dan ġie skopert fl-1913 minn Gabillot minn Bidwi minn ħaltarxin Karmel Novella. Hawnhekk kien għalqa u kombinazzjoni dal-Gabillot kienet jaħrad bil-moħħriet tiegħu dal-moħħriet laqgħat xi ħaġa jibsa ħafna. Ħaffer ftit fidejh bil-ħamrija u sab ġebel imdaqqas sew u kien għamel rapport il-mużew tad-Dipartiment tal-Mużewijiet. U sentejn wara fl-1915, damu sentejn għax dak iż-żmien ħabtet l-ewwel gwerra dinjija, l-Ewro kien hemm daqsxejn ta' kjas li kien għaddej madwar l-Ewropa kollha. Imnalla kienu mitfurin dak iż-żmien. Eżattament, Ser Temi Żammit li kien id-direttur tal-mużewijiet ġie jiskava l-post u nsabu dawn it-tempji megalitiċi fl-aqwa forma tagħhom huma meqjusa minn Ser Temi Żammit bħala l-bennina taċ-ċiviltà fil-Mediterran. Hawnhekk fil-fatt it-tempju ta' ħaltarxin li kienu ntużaw matul il-perjodu kollha ta' żmien preistoriku minn żmien il-ħaġar sa' żmien il-bronz, jisom jistgħu jitqisu bħala l-katedrata dak iż-żmien. Fil-fatt appuntu madwar ħaltarxin insibu mbagħad it-tempju ta' Kordin fuq ix-xaqliba li tħares fuq il-port il-kbir, l-ipoġġew ta' Ħalsafflini ġdid li poġġew ta' Santa Luċija, kollha mdawrin ma' dan it-tempji f'Ħaltarxin. Ġifieri tistgħu tgħidu intom fost l-eqdem nies f'Malta. Id-dinja, veri. Probabilment iva. L-ewwel nies li ssettiljaw għal-qasgur f'Malta kienu hawnhekk għal fdarijiet ta' dawn ir-remains li jew f'Ħaltarxin inkluż anke firħu l-oħra. Ġifielkom naqra turiżmu naħseb nimmaġina. Fatt Ħaltarxin huwa meqjus bħala wieħed mill-punti turistiċi fi-Gżejjer Maltin, ovvjament. Il-tempju ta' Ħaltarxin bħal huma t-tempji l-oħrajn ta' Ħaġar Qim li mngħidu tempji oħrajn jattiraw ħafna turisti u ovvjament ipoġġu l-isem ta' Ħaltarxin fuq il-mappa internazzjonali. Għalli jmiss, għandu wisq jgħid.
Intom minnaw, U noqogħdu għaw di triq Alla mux jbirek. ta' crispy, Le, dik it-triq imħarbta kollha noqogħdu aħna. ma toġbok. Toġobnu misal itlaq minna, u ma triq ma toġobnix. Insa triq. Kuntenta li inti minn ħaltarxin. U ħafna. U xankom intom ta' ħaltarxin li m'għandux ħaddieħor. X'għandna għandna laqda, Laqda. laqda u nejnu l-xulxin. Hija l-ikbar ħaġa. Sa nittestjak ta' kun għaddej minn hawn jaqbad nil-ġurnajt ħana għandi xi ġaġti. Ħaġa ssib, għax jien għandi r-raġel li sajjer u s-sibxti. Pero jemmix mill-ħattarxin. Le? Dak King jider, Ħamru nis. ħali, 4 years. ħali, ħali. Ma issa tarxin issa, rrilu 52 sena unek. Ħija, u kol jom Valletta. Issa, ejja nduru la u narġaw morru fuq il-personaġġ tal-ġimgħa. Did-dar hija dar importanti ħafna għal tal-xejn. Iva. Din id-dar fl-antik kienet iġib l-indirizz 25 triq kbira, strada reali ħaltarxin. U f'din id-dar għal 3 snin għex fl-eżilju ċertu politiku Taljan Francesco Crispi. Da Francesco Crispi inqabad ikkonfoffa kontra ir-re ta' Napli, spiċċa ħarab lejn Franza, minn Franza mbagħad spiċċa anke żiljat u ġemal tal dawk it-3 snin. Dwar 3 snin għex appuntu ġewwa ħaltarxin għadha tirreżisti anke korrispondenza bejn Francesco Crispi u sħabu fl-Italja, kien anke parti mill-moviment ta' Garibaldi fil-Risorġimento Taljan. Personaġġ importanti. Iva, tanto għan personaġġ importanti li mbagħad wara anke Risorġimento Francesco Crispi għamel żewġ termini bħala Prim Ministru tal-Italja. Kien l-ewwel Prim Ministru Taljan minn naħa t'isfel tal-Italja x'appuntu huwa kien misqallija. U dak kien joqgħod ħaltarxin ukoll. Tarxin ukoll. Kważi tarxin jiżdok. Isma, jena z-dattant, xma rajtuni, ximmin kwa għadna me daw id-dirs minn taħt, u naxin nġib ritrat ta' da Francesco Crispi. ċans? Nistennew, mela. Ħanamilkom reveal. Emmedejna. Daku Francesco Crispi. U tatunna is-sinjura toqgħod fid-dar tiegħu illum, imma ma tix tidher, imma ngħidula thank you. Thank you. Wasalna fil-pjazza fil-qofol tar-raħal. Immissa li jifti stramba illi dil-pjazza jisima is-suq. Triq is-suq, pjazza s-suq. Ma suq ma komx daw. Ma minn fejn ġejja l-isem. Fil-fatt li semmu misraħ is-suq. U kif qed tgħid tajjeb inti. Maħaċ waħda tajba. Misra ħema. Misraħ is-suq, l-antika, misraħ is-suq. Kif qed tgħid inti ħalta xejn m'għandu swieq fil-baraħ. Maf bihom. L-isem fil-fatt misraħ is-suq imur ħafna tal-lura fi żmien, imur lura l-1565 meta Malta allura kienet attakata mit-torok fi żmien tal-assedju kbir u ħaltarxin dawn l-inħawi wkoll kienu parti mill-kampijiet tat-torok il-barra mill-fortifikazzjonijiet tal-Birgu u Santirmu u l-Olja Xiberrat fejn imbagħad ibniet il-Belt Valletta. U appuntu f'din l-akwata f'dan il-misraħ it-torok kienu waqfu suq tagħhom. Fejn ovvjament min kien parti mill-armata torka seta' jkollu x-xiret jew minn dan is-suq. U li sem baqa' jintiret minn dak iż-żmien kollu. Ma niftakar sewwa kont ma tfulliż dak iż-żmien. Insaqsi naqra Jien ngħidlek id-descendenza tiegħi lem. għandhom naqra biex inħafna tagħhom. Klif, grazzi. Grazzi Ta' lilkom. dawra vera sabiħa u vera informata. Għax mhux ġastek, kienet dawra ta' Grazzi lilkom u merħba bikom dejjem. U dal smajtu intu għax kena naqtawlu da xejn. Ejju, jiena nexxieli nkun naf li min joqgħod f'tad-dar ta' Crispin huwa kien ħabbib antiki tiegħi u dort id-dar kollha vera sabiħa. Prost. Grazzi ħafna. Ciao. Grazzi lilkom, merħba bikom dejjem.